Id-definizzjoni, id-deskrizzjoni tal-ħaddiem x'inhu kif twieled jum il-ħaddiem li l-ġlieda ta' drittijiet il-mixja tal-ħaddiem illi kollu kondizzjonijiet diċenti, illi kollu drittijiet illi jissieħeb fil-unions, tema li qed niddiskutuha din il-ġimgħa naf li klajt tkellem dwarha ukoll. Il-ħaddiem illi ma jridx jerġa' jiġi il-sir skjaf tal-prekarjat. F'diskussjoni virtwali fl-okkażjoni ta' jum il-ħaddiem li xandret fuq Net Television, il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia tkellem dwar il-ħaddiem fil-kuntest ukoll ta' ċirkostanzi partikolari li qed ngħixu bħalissa. Adrian Delia qal jum il-ħaddiem u jum ta' ċelebrazzjoni lejn il-ħaddiema kollha tagħna f'kull settur għax il-ħaddiem Malti kull jum tas-sena juri li hu ħaddiem li jixraqlu tifħir u ringrazzjament. Il-Kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem dwar rivoluzzjoni bħalma rajna rivoluzzjoni tan-natura fid-dinja f'dan iż-żmien tal-COVID-19, esprima t-tama li nesperjenzaw mhux rivoluzzjoni iżda evoluzzjoni għall-ħaddiema. Evoluzzjoni fejn dak li kien ħajġri sas-sena 2050 u ċoe illi llum għandna 70% tal-ħaddiema li jaħdmu ma' xi ħadd. 30% li huma self-employed madwar id-dinja. Sas-sena 2050 dak kien ħajnqaleb u jiġu 30% illi jkunu ħaddiema jaħdmu ma' xi ħadd u 70% illi jkunu self-employed. Minn dak li qed jiġri bħalissa minflok sas-sena 2050 da ħajġri sas-sena 2030. Adrian Delia qal li jeħtieġ li nibdew nagħtu aktar importanza anke għal stil ta' ħajja li tifoka fuq il-benesseri. Għax jiswa li jien qed ngħix f'pajjiż fejn gvern jgħidli quarter wara quarter, ċoe f'sena jgħidli 4 darbiet illi għandna surplus wara l-ieħor wara l-ieħor. Imma mbagħad jien qed ngħix minn xahar għal xahar. Bilkemm. Iżda saħaq ukoll li dan iż-żmien wassalna biex nifhmu aħjar x'inhu ta' valur għal kull wieħed u waħda minna. Meta ikonna żmien ta' riflessjoni li nindunaw li nintebħu li hemm iktar. U qed nitalmu forsi llum iktar minn qatt qabel illi hemm il-valur tal-ħin, il-valur li tkun ma' oħrajn, il-valur li nintebħu illi ħafna mill-iktar affarijiet prezzjużi f'ħajjitna ma tixtrihomx. Adrian Delia faħħar u ringrazzja mill-ġdid lil frontliners kollha li fl-aħħar ġimgħat ħadmu qatih biex iżommuna f'saħħitna u jipproteġuna. Fakkar ukoll fil-ħidma prezzjuża tal-bdiewa, ir-raħala u s-sajjieda, dawk li ħidmithom tissarraf fi frott artna u l-ibħra tagħna. Ringrazzjament lill-ħaddiem Malti illi mhux fihom il-ħaddiem, imma f'kull jum tas-sena juri li huwa verament ħaddiem u allura jixraqlu kull tifħir u ringrazzjament. Kristina Majra għal Net News.